Merħba tfal, lesti għall-avventura tal-lum ma' Zizi u sħaba, ejja nsejħulhom. Aw Zizi, kif inti? Ara baba? Kif int Nunu? Fejnu Tetu? Ara fejnu? U Kika hawn ukoll. Aħna nistgħu nibdew. Intom lesti biex nibdew? Tlaqna. Ara, jaqgħu intom ukoll ġejtu biex tħarsu lejn din is-sema mimlija kwiekeb? Meta jkun tard u barra jkun id-dlam, is-sema vera taffaxxinani. Nibda nimmaġina xi ġmiel hemm fl-ispazju. Ara, in-numru 3. Tafu li d-dinja hija t-tielet pjaneta fis-sistema solari tagħna? Araw xi ġmiel. Mill-ispazju, id-dinja tidher kważi kollha blu. Dan għax parti kbira mid-pjaneta hija miksija bil-baħar. U mbagħad l-art narfuha mill-kuluri kannella u aħdar. U dak l-abjad? Dak l-abjad tafu x'inhu? Kull fejn hemm abjad dak huwa kollu sħab li mid-dinja aħna narawh mis-sema. Illum Tetu sejjer mawra fl-ispazju. Se jieħu miegħu il-kamera tar-ritratti, teleskopju u bagalja b'xi ħaġa xi jnaqqar. Tetu preparat biex itir f'dan ir-rocket spazjali. Il-laħwa x'daħna milt Tetu. Ir-rocket ġmielu tila l-fuq il-fuq. U f'kemm illi ngħidlek, ir-rocket ta' Tetu jinqata' mid-dinja u jsib ruħu fl-ispazju. Ara d-dinja x'titbiet u x'tiċkien. Ir-rocket ta' Tetu jinżel fuq il-qamar u Tetu ma jdumx jaħsibha qabel ma joħroġ idur dawra fuq il-qamar. Tetu mill-ewwel jinduna li l-qamar mhux bħad-dinja, qed jinduna li fuq il-qamar jista' jaqbeż ħafna aktar fl-għoli milli jista' jaqbeż meta jkun fuq wiċċ id-dinja. U ara, anka kutrun bajsa jista' jagħmel fl-ispazju. Tetu donnu qabdu l-ġuħ. Ara, il-banana ta' Tetu ma waqgħetx mal-art, qed iżżomm weħida u se taħrablu. Fl-aħħar qbad ta' Tetu. Imma żomm ftit, kif se tikolla l-banana b'dik il-maskla tal-astronawta? Kuljum id-dinja iddur dawra sħiħa u bekk ikollna id-dawl matul il-ġurnata u dlam matul il-lejl. Mhux hekk biss, imma d-dinja f'sena jirnexxilha wkoll iddur dawra sħiħa max-xemx. Dan ifisser li d-dinja dejjem iddur u tiċċaqlaq. Imma allura kif jista' jkun jekk id-dinja dejjem tiċċaqlaq u ddur, aħna lanqas biss nindunaw? Ara, litra G. G ta' gravità. Il-gravità tad-dinja dejjem tiġbed kollox l-isfel. Għalhekk jekk jien naqbad dan il-ballun u nitilqu ħajinżel l-isfel. Anke jien jekk naqbeż dejjem ħanerġa' ninżel lura lejn l-art. U kontu tafu li din l-istess gravità iżomm il-qamar idur mad-dinja. Id-dinja tagħna għandha qamar wieħed u bis-saħħa tiegħu ikollna dawl matul il-lejl. Saħħa u mħabba u ħafna paċi u slim. Saħħa u grazzi kemm ħadna gost flimkien. Nispera li nerġgħu narawk, nispera tkun ferħan. Għax sama aħna nerġgħu narawk, nixtiequlek tkun daħkan. Darb'oħra ngħidu merħba, mal-lum saħħa ċaw ċaw. Darb'oħra nilqawk għandna imma llum ser ngħidu ċaw.